L-amministrazzjoni laburista mmexxija minn Robert Abela qed toħroġ onqa biex tappoġġja lill-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela wara li nstabħat li juża aktar minn 7,000 euro minn flus il-poplu biex jippromuovi lilu nnifsu. Iżda quddiem dawn il-fatti l-amministrazzjoni tal-Labor qed tagħmel minn kollox biex tmewwet il-gravità tal-ħtija. Fost l-oħrajn, il-President tal-Partit Laburista Ramona Tart li f'konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ħamis u rrit li ma tantx se toqgħod fuq dak li konkluda George Hisler. Naħseb għadna naqra kmieni sabiex nikkummentaw fuq rapport li skont kif ninfassla il-liġi irrid jiġi skrutinizzat mill-Kumitat tal-Istandards tal-Ħajja Pubblika. Ir-rapport dettaljat tal-Kummissarju tal-Istandards fil-Ħajja Pubblika kien ċar fil-konklużjoni tiegħu. Jiġifieri li 7,000 euro li swid din il-kampanja ta' reklamar intużaw bit-tira ewlieni li jippromovu lill-Ministru u mhux għal ġid tal-pajjiż. Iżda minkejja dan, il-President tal-Partit Laburista qalet li se tkun qed toqgħod biss fuq rakkomandazzjonijiet tal-Kumitat Parlamentari għall-Istandards fil-ħajja pubblika. Jiena noqgħod fuq dawk ir-rakkomandazzjonijiet li joħorġu jekk iħoss li għandhom isiru rakkomandazzjonijiet minn dan il-Kumitat. Minnaħa l-oħra Ramona Tart użat lingwaġġ differenti meta konfrontata bil-pożizzjoni li ħal Prim Ministru dwar il-futur politiku ta' Rosien Kutajjar wara l-allegazzjonijiet li jorbtuha mill-qrib mal-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizia. Dan kif dan il-każ qalet li għandhom ikunu rispettati il-proċessi kollha għax dawn huma żewġ każi kompletament differenti.